id-dlam tal-lejl, id-dawl tal-qamar, id-dawl tax-xemx, id-dlam tad-dell, id-dlam tal-jinn, id-dawl tal-yang. Id-dawl tas-sebħ, id-dlam tal-għabex. Id-dawl u dlam, l-abjad u l-iswed. Iċ-ċar u l-iskur, il-kjaroskuro fil-pittura. U Alla firet id-dawl mid-dlam, u d-dawl Alla semmih jum. U dlam sejjaħlu lejl. Għal żmien twil fl-istorja tal-bniedem, meta tinżel ix-xemx u jroxxi dlam, ma kien jibqa' xejn ħli fis-satra tal-lejl. Kullum kien dlam ċappa, dlam taqtaw b'sikkina. Imma mal-medda ta' żmien skoprejna kif indawlu l-lejl, kif nagħmlu id-dawl fid-dlam. Anton Buttigieg għandu poeżija ħelwa dwar anġlu ħelu li tilef it-triq tiegħu lejn il-ġenna. U bla ma jaf kif sapruhu fit-toroq ta' Malta. U jdur mat-toroq beda jinnota li kollha msemmijin għal xi qaddis. U bejn ruħu qal, hawn qiegħed qrib id-dar tiegħi, il-ġenna. U veru, għanna ħabta naraw kif nagħmlu u t-toroq norbtuhom ma' xi qaddis. Hum it-toroq tal-Belt Valletta. Triq San Zakkarija, triq San Pawl, triq San Tursola, triq San Biagju, triq Santa Lucia. 3 kwarti tal-qaddisin, il-Belt Valletta qegħdin. Bil-qaddisin barra t-toroq għandna n-niċeċ u l-belt mimlija statwi u niċeċ. Ma' kull kantuniera b'kollox hawn madwar xi design. Għal San Pawl, għal San Turrokku, għal San Mikil Arkanġlu, għad-Duluri, għal Madonna tal-Ġilju, għal San Giuseppe, biss hemm xi 21 niċċa għal Madonna tal-Karmu. Imma għaliex għandna dan niċċeċ kollha l-belt? Ir-raġunijiet huma 4. Il-fidi. L-istatwi tal-qaddisin huma espressjoni ta' fidi u devozzjoni. Ġieli taħt xi niċċa issib iskrizzjoni li tajt li kull min jgħid talba qudiemhom tingħatalu indulġenza. L-arti. In-niċeċ huma xogħlijiet artistiċi li jsebbħu t-toroq. L-artisti Maltin u barranin li ħadmu l-istatwi, il-pitturi u l-borduri elaborati tan-niċeċ ħafna drabi ntesew. Punt ta' referenza. Minn barra l-fidi u l-arti, in-niċeċ kienu punt ta' referenza. Fi żmien meta bosta Maltin kienu illitterati, in-niċeċ kienu jservu bħala direzzjoni. Peress li ħafna minnhom qegħdin fil-kantuniera, jekk rid tkun taf fejn joqgħod it-tali, kienu jgħidulek dur man-niċċa ta' San Pawl, jew ikser mal-Madonna tal-Karmnu u imxi sar-Rababib. Dawl fid-dlam. Taħt in-niċċa aktar x'ikun hemm vażun għal fjuri friski u xi xema jew 2. Qabel ma beda l-elettriku, in-niċeċ u l-istatwi kellhom sem soċjali importanti ħafna. Meta jaqa' dlam, in-niċeċ kienu jdawlu t-toroq. Bħalma llum iddawwel it-toroq tal-belt in-Notte Bjanka.
Notte Bianca dis-sena sa talaq 10 snin. Allura se niċċelebraw dan l-anniversarju bi briju kbir. Li nixtieq ngħid huwa li ħaninżlu ħafna li naħa t'isfel tal-belt id-darba, ġifieri għandna teżor bħal Musan Tirmu, se jinfetaħ l-ewwel darba b'xejn dak li jkun jista' jidħol, se jkun hemm event ġo fih ukoll fejn se jkollna fost l-aqwa bands Maltin bil-backdrop tal-Knisja li hemm ġo Pjazza d'Armi, imma din naħa se tkun mimlija, ġifieri ring road se tkun magħluqa, se jkollna drifting fit-toroq, għandna l-Kappella tal-Madonnina se tinfetaħ ukoll għall-ewwel darba Notte Bianca, l-MCC, il-pjazza ta' qudiemu se jsir l-opening, ġif dak li jkun jista' jew jibda minn fuq u jimxi l-isfel, isegwi d-dawl u jara fejn hemm l-affarijiet illi sa jistorduh bil-maġija għax il-ħin kollu hemm xi ħaġa ħafna affarijiet fit-toroq dis-sena, ddeċidejna li niċċelebraw l-10 anniversarju b'ħafna u ħafna affarijiet improvvizzati, interattivi, se jkun hemm momenti fejn se ntallaw in-nies fuq il-palk għax hemm karaoke stage li qed insejħulu karaoke ta' veru, għax mhux karaoke u bil-magna, tara l-affarijiet bil-magna u doq bil-magna, imma se tkanta ma' band kif dejjem in-nies jħobbu jimmaġinaw fix-shower, se jkantaw ma' full band u l-artisti jgħinuhom ikantaw. Hemm ukoll ċelebrazzjoni kbira Pjazza San Giorgio b'animaturi u b'personalitajiet li kull sija se jkunu qed jagħmlu xi ħaġa. L-idea li niċċelebraw dan l-anniversarju tal-akbar event kulturali fil-belt u l-iktar wieħed maħbub tal-Maltin hija li jkun hemm ħafna briju fit-toroq u illi anka ninvolvu n-nies mill-belt fejn għandna proġett eżempju ta' komunità fejn se neħdu fil-kamrata, deħlin l-artisti bil-puppets u inti minn barra se tara puppets ħerġin mid-djar tan-nies qed jagħmlu konverzazzjoni ispirata mill-konverzazzjoni li jkollhom il-beltin minn fuq il-galleriji. Ġbir ħdimna wkoll mal-komunità imma l-idea tibqa' illi bej arti, kultura, ikel, entertainment, inti se tkun il-ħin kollu qed tara xi ħaġa jew qed tisma' xi ħaġa jew qed tapprezza xi forma ta' arti illi s-soltu ma tarax jew dakinhar se tara b'mod esplossiv differenti. Ħajkun hemm bandli fit-toroq, jiġifieri għandna ħafna affarijiet. Ovvjament nissuġġerixxi li biex issegwu l-programm sew informawna qarawhom fuq il-website u fuq l-app għandna app ukoll li tista' tagħżel tajt isma' ddirri timmur nara fakkarni meti u tgħidlek. Se jkunu ħafna signage fit-toroq u d-dawl bil-festuni, jiġifieri aħna min-naħa tagħna kollox qed jiġi preparat hemm fuq mitruħ li qed jaħdmu minn wara l-kwinti u ħafna artisti u entertainers lesti għalikom. Kull filgħaxija kif ma labex tnin u tmut saħħet il-jum, jiġi majsi bis-sellum u jiġelli taħt id-dieqa fanal ċkejken li tal-lejl itaffi d-dieqa. Saħħti wkoll qed inħossha tmut kuljum. Iżda msejkna l-poeżija kull filgħaxija dlonk tixxabbat mas-sellum u ġo qalbi tixel naqra ta' fanal illi jtaffi ftit id-dieqa sa ma jmut ta' ħajt il-fdal. Alla ħares ma kienx majsi illi jagħmel ftit tad-dija u ma majsi alla ħares ma kienitx il-poeżija. Laqgħet nitkellmu
id-dawl fid-dlam ħamorru biex niltaqgħu ma' Karmenu Xikluna ilu sagristan il-Birgu 26 sena u responsabbli għax-xemat u l-fjakkoli kollha li jsiru għall-Birgu by Candlelight. Karmenu? Itħollaw. Kif aħna? Mux ħażin. Għaddej bix-xogħol Iwa, b'donnok. qed nagħmlu naqra fjakkoli għal-Birgu Fest. Kemm il-waħda tagħmel, Karm? Bejwetu għaxi 800 nagħmlu. 800, Madwar is-swar u l-pjazza mat-toroq. Kemm iddum biex tagħmelha? 800. Id-dum huwa di proċess jieħu fit-tul. Da mhux bil-mass production da naqra għandek in-nar huwa inemnem għax ma tistax tagħmel nar jaqbad ħafna. X'għandek ġewwa biċċiet tax-xema? Biċċiet tax-xema. Biċċiet Forsi ma tax-xema. jkunx intużaw. Ekku, biċċiet tax-xema li ma jintużawx, imbagħad billi rrid kwantità nixxi l-blokok tax-xema, nkissirhom, għamat bħal da. U għaw tiġi tiżvoga. Ekku, u ħosni kalma hekk. Naqbad il-biċċiet tax-xema, fimt, u nitfa' nħalli l-proċess idub bil-mod. Tajjeb, mela, ix-xema qed idub xi tagħmel iżjed nara ħafna bottijiet. Inqatta l-bottijiet għax bott twil. Indunajt li x-xema tifga. Meta jkun twil hekk. Allura naqta l-bott biex jiġi daqshekk. Għandi l-qis tal-bott, kemm irrid naqta nissikkaħ. Tajtu u dan huwa l-proċess tal-bott, però dan mhux biżżejjed, irid imur sajd ieħor fejn taqqab il-bott. Biex il-ftila żomm li dritta. Mela l-omma lesti il-bott. Għas-sadattant għandek ix-xema qed iddub bil-mod. Alright, nilħaq nagħmel dal-proċess. Mela, naqta l-ftila, għandi qis ta' ftila, għax dan huwa għax hawn ftejjel taż-żejt u ftejjel tax-xema. Importanti li ftila tkun tax-xema. Eżatt. U importanti l-sodisfazzjon tiegħek li x-xema il-fjakkola tibqa' taqbad sal-aħħar naqra. Inqabbad l-abra hekk. Biex nagħmel hekk, biex il-proċess tagħha tmur ġo x-xema. Nitfaħħa, nerriqa, ngħidula. U da għalija huwa importanti biċċa xogħol tajba biex il-prodott joħroġ sewwa. Tassorbi x-xema allura il-ftila tibqa' taqbad le? Issa. U ndindilhom hawn u nħallihom jiksħu bil-mod. Issa nħalliha dritta u l-proċess tagħha meta tkun lesta ara tibqa' lek wifqa. Dan huwa l-proċess tal-ftila. Issa għandi l-qis biex inqatta'hom biex jiġu il-ftejjed ta' kull bott. Xogħol tal-paċenzja u xogħol ta' bil-modda, dan m'hemmx production. Il-temperatura tax-xema tkun xi temperatura partikolari. Le xejn anzi, l-importanti n-nar jien it-temperatura tan-nar ikun bil-mod. Għax inkella tnemnem dak l-importanti ara. Kważi l-duħal laqas tħireġ ara, laqas tinduna. Għax hekk ikun qawwi ħafna x-xema tinħaraq. Tinħaraq, titlef il-materjal minna, tifga kull maw. U ma jkunx tajjeb għax nassumi. Il-kappellan ma jħoġ pjaċir. Biex il-prodott jerġi joħroġ li nkun sodisfatt, nagħmel naqra passapella mal-ftila bi żgur ma titawwiġlix. Topp id-dettall int. Għandonnok. U jiġu kollek. Waħda wara l-oħra. U dan biex il-ftila tkun tista' tibqa' wieqfa meta tkun qed tinħaraq ix-xema. Ekku. Allura il-pastaperla ma tiqpax. Miġlilha xejn. Le? Tibqa' il fuq hekk. Hekk, tibqa' l fuq. Issa, meta l-lesti kwantità minnhom hekk, nagħmel biċċa ħadida hawnhekk biex il-ftila żomm li dritta. Sewwa. Right. U nibda bil-proċess nitfa' naqra. Tajjeb, il-ħadida qed iżomm il-ftila dritta ra. Wakki jien ix-xema nipprova nitfa' fuq il-ftila nerġa' biex terġa' nxarraba u tieħu hekk.
Issa, Għaliex qed titfa' ftit f'kull ftit. waħda. Ara, biex imbagħad jien il-proċess tagħha jiġi hekk. Kesħet. Ra, kesħet tara? Mbagħad meta tiksaħ. Isni qed nistenna li ddum iżjed biex taqgħat ix-xema terġa'. Mela taqgħat. Kemm iddum hekk waħda ta' dak id-daqs fjakkola? Għandek 4 sigħat 5. 4 sigħat 5. M'hemm xi teknika ġifieri kif tista' żomma Iktar. għaddejja għal-aktar. L-aktar tkabbar. Sewa. Tkabbar. Speċi għandi Tikber fid-daqs ġifieri. tikber fid-daqs. Eżempju, għandi tat-tiġijiet. Jużawhom li fit-tiġijiet dawn nagħmluhom joħdej il-knejjes x'imkien. Kelli kbar hawnhekk. Mbagħad għandi bħal daw in-nies ikunu jixtiequhom kbar u ndaħlu il-fjakkola ġo fiha. Tiġi hekk. Nassumi daw tal-ħadid ovvjament ma sax missum bidejk għax. Le, daw perikolużi. Perikolużi, għax da għandek jisum isħunjali. Alright, qatt ma tista' tmissa l-fjakkola qabel ma tiksaħ. Tajjeb. U jien qatt ma naqbel li jkunu man-nies jew ikunu fuq xi ċint, tmiem perikolużi jkunu daw. U danu Karmenu li jdawwa l-birgu kollu bil-birgu by candlelight. Isma' tix nifqu ftit u nipprova nagħmellek tnejjin u nifirmahom lok ħalli tkun tista' tajt għall-limis issa. Karm, erba tiegħi lesti, issa nifirmahom lok wara, ġifieri fadallek 794 oħra. L-lestu għan, l-lestu għan. Ma grazzi ħafna. Grazzi. Wibba dawwal dejjem il-birgi. Ejwa. Għadni narreġ bej il-frijaj dak il-lejl li kiber miegħi. Għadni nfittex il-modija fejn il-qamar rajtu jiddi il-fulija. Għadni wieqaf qed nistenna ġewwa l-ġnien id-dawl jaqmin x'imkien. Je me penche, le visage caché entre ma main en visière, comme un enfant qui se protège les yeux du soleil en regardant à travers une vitre sale. Et lui murmure tout bas, « Je suis allée la voir, papa. Je suis allée la voir. » Dbaxxejt u bajnejja moħbija fil-pali ta' jdejja isni tifel qed iħares minn tieqa mżelġa bix-xemx kontrih pes bistielu. Mort naraba, mort narab. U dak huwa l-effett li tisma' l-lingwa Maltija bil-Franċiż, il-ktib ta' Pierre J. Mejla dak il-lejl, dak lill-lejl iħallik tajt. Dan kien proġett li ħasem fil-fond ta' traduzzjoni. Ekku, kien wieħed fost il-proġetti li ġew finanzjati mill-iskema li saftitilu kien imexxi l-Kunsill u li tindirizza propju traduzzjoni ta' kitba kreattiva mill-Malti għal-lingwa oħra. Issa l-Kunsill ħadem fuq aġġornament ta' dan il-fond ta' din l-iskema ta' Spreading Words u għadna kemm nedejna il-fond għat-traduzzjoni li issa qiegħed parti minn fond ieħor li huwa ġdid ukoll fost il-ħafna fondi li huma mexxija mill-Kunsill li huwa l-Cultural Export Fund. Barra l-informazzjoni li nassumi l fond għandu ħin jala f'ċertu perjodu, x'ilejn x'taħseb li huwa lan għal kittiba Maltin imma li x-xogħol tagħhom jiġi tradott?
Ekku, permezz ta' dan il-fond qegħdin niftħu u l-awturi qegħdin jiftħu bib għal swieq għal opportunitajiet barra minn Malta u qiegħed jgħin biex il-kitba kreattiva bil-Malti u l-kitba qegħdin nifhmu ġifieri kemm letteratura mela nitkellmu fuq poeżija, fuq proża, kodba ta' referenza, eċċetera, u anki pereżempju scripts ta' films bil-Malti, televiżjoni, drama, kitba kreattiva, dokumentarji kreattivi, eccetera, jiġu esportati għal barra minn Malta. Però l-awturi jridu jkunu għamlu x-xogħol tagħhom minn qabel u r-riċerka biex ikunu ċerti mela li dak ix-xogħol f'kuntest barrani bil-lingwa li se jiġi tradotta se jagħmel sens. Se jagħmel sens, ekku. Fil-fatt naħseb dak huwa l-aġġornament prinċipali li sar mill-verżjoni ta' qabel, enfasi akbar fuq l-aspett internazzjonali fuq il-fatt li permezz tal-traduzzjoni, permezz tal-fatt li qegħdin jiġu tradotti għal dawn il-lingwi, qegħdin jaċċessaw swieq internazzjonali, swieq oħrajn. Dan ovvjament huwa parti minn fonti kbar mill-Cultural Export Fund, għandek jindirizzaw ukoll aspetti ta' travel, mela dak li jkun irid jivvjaġġa għal diversi raġunijiet u hemm l-għajnuna għal din ir-raġuni, hemm ukoll presentation and touring, mela jekk inti tellajt xogħol artistiku tixtieq tieħdu barra minn Malta u titturja bih mela hemm l-għajnuna għal fuq dak il-livell, u mbagħad għandek ukoll it-traduzzjoni, mela dan huwa wieħed minn tlieta li qegħdin jindirizzaw l-istrateġija li qiegħed jaħdem il-Kunsill fuqha waħda mill-pilastri fil-fatt tal-istrateġija li hija l-internazzjonalizzazzjoni. Nassumi li ħaristu lura wkoll allura bil-ktieb ta' Pierre Mejla wkoll u rajtu l-effett. X'kien? X'inhu l-effett immedjat, xi gwadan hemm kemm għalina bħala Malta, kemm bħala Kunsill għall-awtur? Fil-fatt kienu bosta sissa ċertu awturi ta' fama u Malta ta' ċertu importanza, nitkellmu fuq Pierre, nitkellmu fuq Clara Toppardi, Manuel Mifsud, Norbert Buġeja, Trevor Zara, dawn kollha ibbenefikaw sissa mill-iskema li kien hemm qabel Spreading Words. L-importanza hija li ovvjament meta qed titraduċi qiegħed tiftaħ opportunitajiet oħra u naħseb waħda mill-punti prinċipali li indirizza kienet proprju din li permezz tiegħu l-awturi setaw jivvjaġġaw, setaw imorru postijiet oħrajn, setaw jagħmlu l-qari tagħhom waqt festivals internazzjonali permezz tal-kitbiet tradotti u setaw jieħdu xogħolhom f'postijiet oħrajn. Rajni assir bil-bawturi dawn l-awturi li benefikaw mill-iskema u qegħdin nittamaw li permezz ta' din l-inizjattiva nkomplu nżiduha u nkomplu dejjem iktar nindirizzaw il-possibilità ta' aċċess għal swieq internazzjonali. Jien beħsib nkompli naqra qabel ma jalaq il-fond ħanara.